It-toroq ta' Manhattan baħħ kien lejl tal-biża', ħsibna li t-twieqi kienu se jinfaqgħu. Kien b'dan il-kliem li Jesmond Bonello, Malti li jgħix fi New York, iddeskriva l-mumenti tal-biża' meta l-maltempata qawwija Sandy għaddiet minn fuq Manhattan u ħallit ħerba sħiħa u kienet jiġi intervistat waqt il-programm .net fuq Net Television. Well, konna daqxej ansjużi dal-lejl waqt l-urkanu kien għaddej minn John New York, kien hemm momenti li kienu tal-biża' li jien ngħix fuq it-third floor u kellna ċertu twieqi li kellna noqogħdu l-bot minnhom għax ħassejnihom ishom jintefgħu l-ġewwa. Il-maltemp qawwi wassal biex ola il-livell tal-baħar u ħafna minn din il-parti tal-belt spiċċat taħt l-ilma. Hemm is-subways merqin it-tunnels u t-tunnels li jagħtu għal Brooklyn ukoll kellhom jalqu għax daħlilhom l-ilma. Intant il-programm Malta lejla tkellem ma' Tanja Kluwit, Maltija li tinsab fuq btala fi New York. Tibża ftit għax aħna m'inhux imdurrin dat-temp u din l-atmosfera, però n-nies qishom jafu x'ridu jagħmlu. Il-maltemp s'issa ħalla 20 persuna mejta fl-Istati Uniti, ħafna minnhom mietu wara li nitlaqtu minn siġar li tqaċċru bir-riħ. Persuna oħra mietet u oħra għadha nieqsa wara li jera ir-replika tal-vapur HMS Bounty. 2 oħra mietu f'ħabta f'West Virginia. Il-maltemp ħalla wkoll aktar minn 6 miljun mingħajr dawl fi New York biss, dan anke wara l-esplodiet substation. Eluf kellhom jiġu evakwati lejn shelters apposta, impjant nukleari tqiegħed fuq stat ta' allert, waqt il-borża ta' New York baqgħet magħluqa għat-tieni ġurnata konsekuttiva, l-ewwel darba li ġara dan fl-aħħar 120 sena. Il-maltemp ma laqatx New York biss iżda tul il-kosta kollha tal-lvant tal-Istati Uniti. Atlantic City fl-istat ta' New Jersey spiċċat kważi kompletament marqa. U hekk kif il-maltemp kompla miex il-fuq lejn l-istat ta' Pennsylvania biex aktar tard mistenni jolqot anke l-Kanada. Il-President Amerikan li flimkien ma' Mitt Romney sospenda l-attivitajiet politiċi iddikjara stat ta' emerġenza fi New York. Matul il-ġimgħa li għaddiet il-maltempata Sandy ħalit 20 ta' persuni mejta meta għaddiet minn fuq il-Karibew.